Iċ-ċogim ilna nafu bih xhur u l-preparazzjoni ilhom għaddejjin ġimgħat biex f'Malta bħalissa qed nilqgħu fostna diversi dinjitarji. Marbuta ma' din l-attività hemm numru kbir ta' fatti interessanti. L-ewwel fatt, f'Malta bħalissa hawn 53 mexxej jew mibgħut ta' pajjiżi differenti. L-ixjieħ kap ta' gvern u l-Prim Ministru tal-Mauritius għandu 85 sena. Li żaru il-Prinċep Abdul Mateen għandu biss 24 sena, għalkemm teknikament dan ma jgħodx għax hu biss mibgħut ta' missieru, is-Sultan tal-Brunei. Li żar kap ta' gvern u fil-fatt il-Prim Ministru Malti stess, Joseph Muscat, li għandu biss 41 sena. Il-Commonwealth bi 53 pajjiż membru għandha popolazzjoni ta' aktar minn 2.2 biljun persuna, li 60% minnhom għandhom inqas minn 30 sena. Iżda dan żgur li ma jirriflettix l-etajiet tal-kapijiet tal-gvernijiet tal-Commonwealth, għax faċilment nistgħu ngħidu li bħalissa l-Commonwealth għandha grupp ta' mexxejja pjuttost xieħ. Fil-fatt, l-età medja għal kull kap ta' gvern hi ta' 60 sena. U jekk ikollna nħarsu lejn kemm għandhom żmien il-mexxejja kollha f'daqqa, nispiċċaw b'total ta' 3175 sena. Minkejja l-importanza tal-ugwaljanza fost is-sessi, sfortunatament il-Commonwealth għandu biss żewġ mexxejja nisa, il-Prim Ministru tal-Bangladesh u l-Prim Ministru tal-Ġamajka. Imma insomma bejnietom dawn iż-żewġ nisa għandhom taħtom aktar nies minn kemm jgħixu fil-Kanada, l-Awstralja u r-Renju Unit f'daqqa. U fil-grupp tal-mexxejja ma jonqsux in-newcomers. F'kollox il-grupp għandu żewġ newcomers, il-President tat-Tanzanija laħaq fil-5 ta' dan ix-xahar stess u l-Prim Ministru Kanadiż Justin Trudeau li laħaq ġurnata qabel fl-4 ta' Novembru.